It-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bett. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Antonello Belesem il-komunatikom merba l-31 programm mis-sensiela it-tbassir. Il-kampjonat Jowħed Malta Premier jibda jasal lejla aħħar battuti tiegħu u fit-tmiem il-ġimgħa ser ikollna il-Final Four sew għal-rebħ tal-kampjonat kif ukoll għal dik li hija l-ġlida kontra relegazzjoni. Nhar is-Sibt li ġej fl-Istadium Nazzjonali ser ikollna iż-żewġ logħbiet validi għas-semifinali tar-rebħ tal-kampjonat. Fit-3 kwart id-derbi Valletta kontra Florjana. Logħba mistennija minn kulħadd minħabba rivalità qawwija li hemm bejn dawn iż-żewġ klabs. Matul il-fażi tal-kampjonat il-bilanċ kien wieħed perfett. Rebħa l-Valletta, rebħa l-Florjana, fiż-żewġ każi l-iskor kien dak ta' 2-0 u żewġ lurijiet ta' mingħajr goals. Dan ifisser li ż-żewġ timijiet ser ikollhom bilanċ assolut fuq min javvanza għall-finalissima tas-16 ta' Mejju li ġej. Min-naħa l-oħra, fis-7:30 Ħamrun Spartans jilagħbu kontra Marsa Xlot. Anki hawnhekk għandna bilanċ tajjeb hekk kif iż-żewġ timijiet rebħu żewġ logħbiet kull wieħed. Ma ninsewx il-logħba emozzjonanti li Marsa Xlok tawna fil-Gozo Stadium meta rebħu 3-2 kontra t-tim ta' Giacomo Modica. Il-ħadd fil-11 u mbagħad ikollna il-playouts għal-relegazzjoni. Fil-Stadium Nazzjonali jkollna derbi mill-iktar jaħraq bejn Nashar Lions u Mosta. Ma rridux ninsew illi Nashar Lions għamlu t-tieni parti tal-kampjonat fit-top 6. Mill-Trimosta baqgħu il-klassifika għal ħafna ħin. Tgħid Mosta se jagħmlu xi sorpriża, kapaċi l-strikers Brażiljani iżommu lil Nashar fil-Premier u jikkundannaw lill-akbar rivali fiċ-challenge li l-istaġun li ġej. U dan mingħajr ma ninsew illi l-ħadd fl-11 ukoll darba fit-Tony Bezzina Stadium ta' Kordin ser ikollna logħba fejn il-kelma bilanċ nistgħu ngħidu illi hija il-kelma ideali għal dan il-konfront. Zabbar St. Patrick kontra Tarxi Rainbows, fejn fil-5 logħbiet illi laqbu kontra xulxin dal-istaġun li jinkludi id-decider għall-10 post tal-closing ground kellna 5 dwejiet. Dan ifisser li fit-tmiem il-ġimgħa il-kampjonat Jowħed Malta Premier ser joffri 4 logħbiet emozzjonanti li ebda dilettant tal-futbol Malti m'għandu jitlef. Jiena issa ser nħallikom hawn. Jekk tridu taraw id-tbassir tiegħi għal dawn il-logħbiet, l-ewwel araw ir-riklami, imbagħad araw il-kummenti ta' Roberto De Brincat fuq il-futbol internazzjonali u mbagħad wara t-tieni blok ta' riklami taraw il-previżjonijiet tiegħi fuq min naħseb li ser jikkwalifika għal finalissima fejn jidħlu ir-rebħ tal-kampjonat u min se jżomm postu fejn tidħol ir-relegazzjoni. Għalissa se nħallikom hawnhekk, segwu l-messaġġ tal-isponsor tagħna Ejja Bett, ittantaw xortikom ma' l-isponsor tagħna, però bħal dejjem ilagħbu b'mod responsabbli. U ħsieb EjjaBett.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. EjjaBett.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Marrokna tiegħi fil-programm it-tbassir li bħal dejjem huwa miġjub lilkom grazzi għal Ejja Bett, fejn se nitkellem dwar żewġ logħbiet mill-Kampjonat Premier Ingliż u żewġ logħbiet mill-Kampjonat tas-Serje A li għandna fit-tmiem il-ġimgħa. Żewġ logħbiet mill-Kampjonat Premier Ingliż, Liverpool kontra Chelsea u id-derbi ta' Londra West Ham kontra Arsenal. Liverpool kontra Chelsea, żewġ timijiet li kellhom staġun diżappuntanti, Chelsea aktar minn Liverpool. Żewġ timijiet li fit-transfer market dejjem ikunu fermattivi. Però
fil-waqt li Chelsea rabbiħa tat-tazza dinji tal-klabs fis-sajf li għadda ma rnexxilhomx ikomplu jingranaw fuq dak ir-ritmu tant li spiċċaw bidlu żewġ managers fil-waqt li Liverpool iċ-Champions renjanti minkejja transfer market enormi li kellhom fis-sajf iddiżappuntaw bil-kbir u se jispiċċaw dan l-istaġun mingħajr ebda trofew. Liverpool li jinsabu aktar il fuq fil-klassifika minn Chelsea ovvjament jittamaw li jiksbu 3 punti biex ikomplu isaħħu l-aspirazzjoni minima tagħhom li jiksbu post fil-UEFA Champions League. Minnaħa l-oħra Chelsea bir-riżultati li kellhom fl-aħħar ġimgħat ovvjament tilfu kull tama li jispiċċaw mal-ewwel 5 fil-klassifika u dawn l-aħħar logħbiet tal-inqas iservhom ta' dinjità biex jippruvaw jagħlqu l-istaġun fuq nota pożittiva. Jiena għal din il-logħba nagħti tbassir ta' rebħa għal Liverpool f'darhom. West Ham kontra Arsenal, żewġ timijiet minn Londra, żewġ timijiet li għandhom għanijiet differenti għal din il-logħba. West Ham jinsabu fit-taqbida kontra relegazzjoni fl-imkien mal-ġirien Tottenham Hotspurs fil-waqt li Arsenal wara li kisbu post fil-final tal-UEFA Champions League għat-tieni darba fl-istorja tagħhom jinsabu ftit passi l-bogħod milli jirbħu il-kampjonat wara 20 ta' snin anki grazzi għar-riżultat ta' fost il-ġimgħa li kisbu Manchester City kontra Everton f'Liverpool. Ovvjament, il-Gunners bl-euforija li rnexxielhom jiksbu post fil-UEFA Champions League jittamaw li jiksbu 3 punti minn dan il-konfront, però ovvjament West Ham ukoll iridu jagħtu l-almu tagħhom biex jiksbu punti prezzjużi fil-ġilda tagħhom kontra ir-relegazzjoni. Jiena id-bassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' rebħa għal Arsenal. Mill-kampjonat tas-Serje A żewġ logħbiet interessanti, Milan kontra Atalanta u Cremonese kontra Pisa. Ħanibda bl-aħħar waħda. Ma tantx nitkellmu dwar timijiet fin-naħa isfel tal-klassifika, però f'dan l-istadju tal-kampjonat inħoss li huwa ġust li nagħti importanza għal din il-logħba. Pisa diġà matematikament relegati fil-waqt li Cremonese għadhom għaddejjin fit-taqbida tagħhom kontra relegazzjoni fejn jinsabu 4 punti inqas minn Lecce u għaldaqstant xejn għajr minn rebħa minn dan il-konfront ma tissoddisfhom biex jippruvaw jersqu qrib il-ġallorossi fl-aħħar imbagħad żewġ logħbiet li jkun fadal minn dan il-kampjonat. Jiena tbassir tiegħi għal dan il-konfront huwa rebħa għal Cremonese. Milan kontra Atalanta, żewġ timijiet li għaddejjin minn perjodu kemm xejn negattiv. Milan li wara r-rebħa fid-derbi li setet ovvjament tagħtihom spinta qawwija fil-ġlieda li kellhom għar-reb tal-kampjonat spiċċaw sfaxxaw fix-xejn u dan ovvjament ħoloq bosta kritika fil-konfront ta' Massimiliano Allegri fil-waqt li Atalanta wara il-perjodu pożittiv mill-ħatra ta' Raffaele Palladino l-eliminazzjoni fil-UEFA Champions League b'mod kbir ħansejjaħlu hekk kontra Bayern Munich jidher li ħallit effett psikoloġiku fuq l-iskwadra bergamasca li bil-mod il-mod spiċċat titlef il-pass mat-timijiet ta' qabilha fil-klassifika. Milan ovvjament ma jaffordjawx ifallu aktar punti għax telfa f'dan il-konfront tista' tara l-Juventus jaqbżuhom u Roma jersqu aktar qrib fil-waqt li Atalanta jekk iridu tal-inqas jikkompetu fil-UEFA Conference League ovvjament ma jistgħux iwaqqgħu aktar punti. Jiena tbassir tiegħi għal dan il-konfront huwa dak ta' draw. Nirringrazzjakom bħal dejjem tal-attenzjoni u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.